Permezz ta' bidliet fil-liġi li qed jipproponi l-Gvern se jitneħħal libel kriminali għall-ġurnalisti biex ħadd ma jintbagħat il-ħabs għal dak li jikteb. Se jitneħħew ukoll il-mandati fuq ġurnalisti fil-waqt li se jeħraxu l-multi għal min jinstabħati ta' malafama. F'konferenza tal-aħbarijiet tal-Ministri Owen Bonnici u Evarist Bartolo intqal li dan huwa frott ħidma li bdiet fl-2014 u hija wegħda oħra elettorali li qed titwettaq mill-Gvern. Il-Gvern se jagħmel dak li qatt m'għamel Gvern Nazzjonalista u l-bidliet proposti huma differenti minn dawk proposti mill-Oppożizzjoni. L-Oppożizzjoni qabdet u res qed emenda nejja ta' malajr suq ħammex xogħol li jiddefendi lil min għaw ixerret il-mibeda u l-min jattakka bl-aktar mod privat u bla skrupli u jaċċedi kull limitu. U għamlet sempliċiment emenda hekk li qas biex tipproteġi l-ġurnalisti sewwa ma għamletax dak li qed ngħidu aħna biex inneħħu il-mandati, għana qed inneħħuhom fuq kollox u ma neħħuhom biss fuq il-kontijiet bankari. L-adwar il-midja u l-malafama li issa se jkun fi-stadju tat-tieni qari sieħu post il-liġi tal-istampa tal-1974. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li dan kollu qed isir f'kuntest li se tibda konsultazzjoni dwar ir-responsabilità etika tal-ġurnalist. Waqt li qed inżidu drittijiet se niftħu diskussjoni fuq il-dmirijiet, jiġifieri aħna qed inneħħu liġi tal-libel kriminali u qed inneħħu wkoll kull mandat kawtelatorju kontra l-ġurnalisti fix-xogħol tagħhom. Fl-istess inridu niftħu diskussjoni fuq il-dmirijiet għaliex irridu ngħidu iva għall-libertà tal-espressjoni, iva għall-ġurnalizmu responsabbli li tajjar b'mart, li tattakka lill-persuni b'mod personali u xxerret il-mibeda. Li tikdeb fuq il-ħajja privata tagħhom dak mhux ġurnaliżmu serju. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici spjega kif il-liġi proposta tinkludi wkoll emendi fil-libel ċivili. Dan joffri aktar spazju għall-libertà tal-espressjoni għall-ġurnalist permezz ta' limiti aktar wiesa ta' dak li huwa konsidrat bħala libellus. Iżda l-liġi tħares ukoll id-dritt tas-salvagwardja tar-reputazzjoni ta' persuni jew entitajiet. F'dan ir-rigward id-danni morali li tista' timponi l-qorti ċivili se jiżdiedu għal massimu ta' 11,600 euro. Hemm il-liġi tal-istampa l-ġdida li ħriġna qiegħda waqt li tneħħi l-liġi kriminali qed iżid id-danni li ttellaħħom għal 20,000 euro. Ħalli jkun importanti li l-ġurnalisti meta jiġu biex jippubblikaw l-affarijiet jippubblikawhom bil-valur tal-onestà e bbażati fuq il-fatti. Din il-liġi ser tintroduċi wkoll il-kunċett ta' malafama li tkun saret bil-fhom hekk se saħaħ il-protezzjoni taċ-ċittadin fejn persuna li tkun instabet ħatja li kkawżat inġurja tista' teħel sa massimu ta' 10,000 euro. Il-liġi l-ġdida għandha skop u definizzjonijiet aktar wiesa biex fil-waqt li tkun qed tirregola x-xandiru l-istampa bħalma dejjem sar tinkludi regolamenti ġodda li jħarsu wkoll lejn siti elettroniċi, servizzi ta' aħbarijiet online u l-kummenti mill-pubbliku f'siti online.